ta' xejn ħafna drabi aħna nitkellmu fuq it-tkabbir ekonomiku, fuq kemm il-pajjiż sejjer tajjeb. Tajjeb imma li nfakru li dan il-ġid din l-ekonomija qiegħda titkabbar ukoll grazzi għal ħaddiema li jaħdmu jikkontribwixxu fid-diversi niċeċ tal-ekonomija tagħna. Ovvjament hemm min ħaddem u hemm anke l-investituri li ma rridux ninsew, però aktar anke mal-ħaddiem ikun qiegħed igawdi minn kundizzjonijiet aħjar, jiena nemmen li jkun iktar dejjem produttiv u jagħmel il-parti tiegħu wkoll. U allura il-gvern qed jikkunsidra qiegħed isegwi d-dibattitu bla dubju ta' xejn il-General Workers Union illi qiegħda tixpruna wkoll din id-diskussjoni u l-ħsibijiet tagħha tkompli tawgura sabiex ikun hemm qbil eventwalment wara d-diskussjoni u tmexxija l qudiem leġiżlazzjoni u l-iktar importanti li naqblu x'naqblu jkun implementat. Ħafna drabi konna naraw anke taħt amministrazzjonijiet preċedenti li wieħed jiddiskuti, wieħed jilleġisla, imbagħad ma jkunux implementati bħal meta kellek l-obbligu ta' persuni b'diżabilità jridu jkunu integrati fid-dinja tax-xogħol. Il-kwoti u il-numri kienu dejjem hemmhekk, però eventwalment kellek gvern li iddeċieda li jinfurzahha jara li qiegħda tiġi segwita. U naħseb li kwalunkwe anke deċiżjoni f'dan is-sens l-importanti huwa li nimplementawha bħal nerġa' ngħid. L-importanti l-ħaddiem ikun qed igawdi minn kundizzjonijiet tajbin kemm jista' jkun l-importanza fuq l-ugwalità u nemmen li dik it-tejb anke il-performance tiegħu brisq il-tkabbir ekonomiku ħalli eventwalment jerġa' dak jitqassam. Mhux biss li jkollna tkabbir ekonomiku, mhux biss li nħoloq il-ġid. Imma l-ġid eventwalment tittara kif il-gvern ikun qed iqassmu. Naħseb li għandna diversi eżempji pożittivi ta' kif il-gvern qed iqassam dak il-ġid. Dan huwa il-partit fil-gvern illi iġġielet ġlieda mingħajr preċedent, inkluż anke bil-union bħal General Workers Union on board il-prekarjat ta' il-vaganzi li kienu jaqgħu fil-weekends lura lill-ħaddiema għaddejjin f'dik il-fażi. Għandek il-fatt li anke wara li wieħed ikun spiċċa minn ħaddiem pensjonijiet. Pensjonijiet ma ninsewx illi kien dan il-gvern illi reġgħu beda jżid il-pensjonijiet u permezz ta' tkabbir ekonomiku ma ridniex ma ġejniex f'pożizzjoni li nirrevedu l-età tal-irtirar, il-pis tal-bolla, ġifieri bla dubju ta' xejn il-ħaddiem jibqa' fiċ-ċentru ta' dawk id-deċiżjonijiet.